Il-Partit Nazzjonalista jrid ikun gvern alternattiv, viżjoni li żżomm lil ġid komuni u lil bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Hekk qal il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Intern Beppe Fenekadami matul konferenza tal-aħbarijiet fejn kien imniedi l-ewwel setta proposti dwar id-detenzjoni b'dixxiplina u b'dinjità frott il-ħidma tal-clusters. Però l-Partit Nazzjonalista issa għandu il-kuraġġ jitkellem fuq materja li napprezzaw li hija delikata ħafna. U dan huwa il-Partit Nazzjonalista tal-lum. Il-Partit Nazzjonalista li huwa il-partit tal-kulħadd, però wkoll huwa l-partit tal-minoranzi f'dan il-pajjiż. Beppe Fenekadami spjega li dawn il-proposti jindirizzaw b'mod konkret is-sitwazzjoni ta' fullar fil-faċilità korrettiva ta' Kordin li qed titqarreb lejn kollas. Tantu hekk li bħalissa fil-faċilità jgħixu aktar nies minn darbtejn tal-popolazzjoni li tiflaħ. U spjega li dawn l-inizjattivi għandhom jgħinu biex tissokta d-diskussjoni ħalli eventwalment naraw li l-priġunieri ikollhom ukoll kundizzjonijiet aktar umani fil-waqt li l-gwardjani u l-istaff igawdu minn ambjent ta' xogħol aħjar kif ukoll misserħan il-moħħ li s-sitwazzjoni hi kontrollata. Il-proposti mresqa huma dawn li ssir estensjoni strutturali tal-faċilità attwali ta' Kordin li arrest preventiv għandu jkun l-eċċezzjoni għal-regola u jintuża biss f'każi mill-aktar serji, li jkunu provduti postijiet aktar adekwati ta' halfway houses u akkomodazzjoni b'supervizjoni li jkunu maħsuba l-priġunieri li waslu fl-aħħar tas sentenza tagħhom anke għall-integrazzjoni mill-ġdid aħjar fis-soċjetà, li jkun ipprovdu trattament aktar xieraq lil vittmi tal-vizzju ta' droga il-bot mill-ħabs, simili għal Prison Inmate Program li tmexxi l-Caritas, li ssir ir-repatriazzjoni tal-priġunieri barranin lejn pajjiżhom, li tiddaħħal fis-seħħ leġiżlazzjoni dwar it-tagging elettroniku li permezz tagħha il-priġunieri jkunu jistgħu jservu is-sentenza tagħhom band oħra minflok fil-ħabs. Dan ikun jott ukoll għal persuni miżmumin taħt arrest preventiv. Li jinfetħu postijiet għall-uliet u l-ġenituri simili għal kunċett imħaddem fir-Renju Unitu fl-Italja fejn jintlaqgħu il-priġunieri ġenituri fil-waqt li tingħata attenzjoni l ħtiġijiet ta' ulied dawn il-priġunieri barra mill-faċilità ta' Kordin anke għal ġid tal-uliet. Li titwettaq riforma tas-sistema tal-parol ħalli aktar priġunieri jitħallew jażlu r-riabilitazzjoni u r-riforma. U li jkun żviluppat il-kunċett ta' parol għabbażi ta' anzjanità u saħħa fiżika, maħsuba l-priġunieri li qed iġarbu kundizzjonijiet serji. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Graziella Gallia li notat kif il-Partit Nazzjonalista se jara li l-priġunieri ikun ilhom possibbli jirriformaw ruhom u jerġgħu jidħlu fis-soċjetà mingħajr tbatija. Bekk qegħdin nagħtu anke iktar dinjità lill-priġunieri, iktar opportunità lill-priġunieri sabiex ikun iktar anke faċli għalihom biex jidħlu anke lura fis-soċjetà u jirriformaw ruhom. Minnaħa tiegħu il-kandidat Eril Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jara fost l-oħrajn li bil-mekkaniżmi u bil-kontrolli kollha meħtieġa kulħadd ikollu aktar ċans jirriabilita ruħu. Bil-checks and balances kollha neċessarji, bil-mekkaniżmi kollha neċessarji, bil-kontrolli kollha neċessarji, wieħed ikun qed jiftaħ aktar il-possibilità illi jkun hemm aktar persuni illi malli jitrasqu l-qorti jingħatalhom il-ħelsin minn arrest. U l-kandidat Derin Karabot qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li l-priġunieri jgawdu mid-dixxiplina daqskemm mid-dinjità fil-waqt li jitħarsu l-interessi tal-familjari daqskemm tal-vittmi u tal-familji tagħhom. Sistema li toffri dixxiplina, sistema li toffri dinjità lil priġunieri, però wkoll sistema li tħares l-interessi tal-familjari tal-priġunieri. Dawk huma l-prinċipji li fuqhom imxejna biex aħna nniedu u issa nippubblikaw dan id-dokument bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Il-kelliema enfasizzaw l-importanza li f'pajjiżna ikollna soċjetà aħjar għax il-ġid komuni jibqa' fiċ-ċentru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista.